Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li l-budget 2026 ma kellux soluzzjoni konkreta waħda biex jissolvew dawk li qalu ma l-isfidi tal-pajjiż. F'replika l-budget tas-sena d-dieħla, Dr. Borch qal li l-gvernu maqtuħ mir-realtà, ma jismax lil poplu u ma jridx jaħseb fit-tul u fil-ġenerazzjonijiet futuri. Dr. Borch qal li l-qofol tal-budget jirrifletti l-pjan tal-gvern biex isostni l-uniku modell ekonomiku tiegħu, it-tkabbir tal-popolazzjoni bla rażan u bla pjan li qal kull ma jmur qed ifalli. Il-kap nazzjonalista qal li fil-budget 2026 ma kien hemm l-ebda miżura konkreta biex jinħolqu niċeċ ekonomiċi ġodda li jistgħu jtejbu l-kwalità tal-pagi, il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti wawċi. Dr. Borch qal li l-budget 2026 lanqas moffra soluzzjonijiet konkreti dwar it-traffiku, l-għoli tal-ħajja, s-servizz tas-saħħa u l-edukazzjoni u dwar l-ambjent. Al kontrarju qal li mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista qed jagħti widen għal diversi realtajiet u sfidi li qed jaffaċċja l-pajjiż u sa jkompli jkun il-vuċi ta' dawk li m'għandhomx waħda. Semma li gvern nazzjonalista joħloq politika nazzjonali li tindirizza s-solitudni. Dwar it-traffiku, Dr. Borch qal li lest jaħdem mal-gvern għax hu konvint li l-pajjiż għandu bżonn sistema ta' trasport tal-massa. Dwar iż-żieda ta' €4.66 fil-ġimgħa bħala kumpensa l-għoli tal-ħajja, Dr. Borch qal li din tindirizza biss affarijiet li huma nqas minn bażiċi u propona li din m'għandix tkun taxxabbli. F'dan ir-rigward Dr. Borch żied jgħid li persuna minn kull 5 f'pajjiżna tinsab f'riskju ta' faqar u ta' esklużjoni. Waqt li qal li taħt il-Prim Ministru Robert Abela id-dejn sploda. Il-kap nazzjonalista fisser l-ekonomija tal-pajjiż bħala inġusta għax qal li l-modell ekonomiku tal-lum qed jisraq il-ħin lil familji milli jkunu flimkien għax jinċentiva lil ħaddiema jaħdmu aktar u qed iżid il-pis ta' traffiku u l-pressjoni fuq is-saħħa mentali tal-poplu fost oħrajn. Qal li l-gvern irid jara fjoll li dħul tan-nies fil-waqt li jibqgħu biżżejjed ħin biex igawdu lill-eżiż tagħhom. Ippropona Child Trust Fund fejn il-gvern jiddepożita €5,000 għal kull wild ġdid li jikber minn sena l sena u jissarraf meta dak il-wild ikun irid jagħmel pass importanti f'ħajtu. Dr. Borch qal li l-budget 2026 lanqas men biżżejjed lil pensjonanti u qal li minkejja żieda fl-istipendji li tajba u fqir fl-edukazzjoni. Dr. Borch innota wkoll nuqqas investiment fir-riżorsa umana u fl-investiment infrastrutturali. Dwar il-tuħ tat-taxxa l-familji, Dr. Borch qal li kien jistenna tnaqqis ta' taxxi lil kulħadd. Qal li din il-miżura qasmet lis-soċjetà fi klassi ta' fuq u oħra t'isfel u m'offritx tnaqqis ta' taxxi lil faxex kbar fis-soċjetà, inkluż lill-anzjani, lil persuni single u lil familji li m'għandhomx tfal. Fid-diskors tiegħu, Dr. Borch qal li l-gvern mhux kapaċi jattira turisti li għandhom is-saħħa li jonfqu aktar u nnota li l-budget naqqas in-nefqa kapitali b'100 miljun euro. Dwar Għawdex, Dr. Borch qal li din il-gżira tinsab fi stat ta' telqa ġenerali u m'għadix li kienet. Qal li waqt li l-gvern wieħed ħafna u m'għamel xejn, gvern nazzjonalista li Għawdex jagħmilha priorità fost l-oħrajn vapuri ġodda u b'konnettività aħjar. Dr. Borch qal li taħt gvern nazzjonalista igawdi minn roħs ta' taxxi kulħadd. Qal li gvern nazzjonalista jrid soċjetà li taħdem biex tgħix u mhux li tgħix biex taħdem. Dr. Borch qal li gvern nazzjonalista jrid li l-pajjiż ikollu familji b'serħan il-moħħ, kuntenti u b'ħajja ta' kwalità aħjar, kif ukoll ġenerazzjoni żagħżugħa li jkollha opportunità li tibni ħajjitha f'pajjiżha stess.